Rigalbi mħabba b'differenza li tmur jitfit mal-inizjattiva Rigalbi mħabba taħseb ukoll għall-annimali f'santwarji f'pajjiżna. Il-ġimgħa nofsinhar rat il-frotta din l-inizjattiva li kienet sprunata mix-xewqa taż-żagħżugħ Jake Vella li ħalla din id-dinja aktar kmieni din is-sena fejn inġabru diversi prodotti tal-ikel għall-annimali fid-daħla tal-Isptar Mater Dei. Biex ikunu mobbija l-prodotti miġbura kien hemm preżenti l-korpi ddixxiplinati. Preżenti magħhom kien hemm ukoll il-Ministru Anton Riafolo kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġija Zajt. Il-mara tal-Prim Ministru Lidja Bela li kienet hi li rad din l-inizjattiva li xtaq jagħmel Jake issir realtà qalet li fl-eluq ta' din l-inizjattiva għat-tielet sena konsekuttiva rajnija tkun suċċess fejn il-poplu Malti u Awċi ikkonkorrew taw diversi prodotti biex anke l-annimali ikun jistgħu jgawdu fi żminijiet tal-miliet. Din l-inizjattiva saret kollaborazzjoni ma' Jake Vella twildet 3 snin ilu meta Jake Vella kien talabni biex jagħmel xi ħaġa flimkien miegħi favur l-annimali. L-ewwel sena kienet suċċess, it-tieni sena kienet suċċess u għat-tielet darba rajna illi din l-inizjattiva kienet suċċess u nħares il-qudiem biex il-ħolma ta' Jake inkomplu nagħmluha realtà sena wara l-oħra. Kellimna ma' Josie u Maruska Vella, il-ġenituri ta' Jake Vella, fejn tkellmu magħna dwar din li bdiet minn xewqa ta' Jake Vella. Jake inħass ħafna għax is-soltu ir-rispond kien ikun iktar qawwi. Però issa neħduha speċi issa talima li nibdew nippromowtjawha forsi iktar il-qudiem minn Diċembru. Biex forsi r-rispond ikun tajjeb għax fl-aħħar mill-aħħar li ħajinġabru biex iktar igawdu l-annimali abbandonati.